Aħna ma li naslu hawnhekk l ħaġa nagħmlu naraw daqsxi l-kundizzjonijiet tal-baħar, naraw li hija safe u naraw x'tip ta' flag ħantellaw il-kulur tagħha u naraw hekk hijiex safe bħala għan-nies biex jgħumu. Issa fuq xogħol hawnhekk jiena every now and then niċċekkjaw li l-baħar għadu f'kondizzjonijiet tajbin għax jaf jagħti l-każ illi nbidlu l-bandiera f'ċertu ħinijiet, so jridu ninformaw lin-nies biex jagħtu dejjem każ il-bnadar. Fortunatament u ngħidha fortunatament li dis-sena s'issa ma kellna l-ebda inċident kbir fiż-żoni li huma massa mill-lifeguards. Ix-xogħol tal-lifeguard huwa prevenzjoni iktar milli jinżel fl-ilma u jagħmel ir-rescue. Kemm filgħodu, kif rajna filgħodu, l-lifeguard jibda jdur, jiċċekkja l-baħar għax da ovvjament nies jistgħu ħallu affarijiet perikolużi. Ovvjament jiċċekkjaw il-kurrenti huma trejnjati kif jaraw fil-kurrenti speċjalment f'daw il-bajjiet biex ovvjament il-periklu nippruvaw wafquh minn qabel u mhux wara li jiġri.